Kontrarjament għal biża li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista provat tnissel fost l-istudenti, Gvern Laburista se jkun qed iżid l-istipendji. Meta tlieta filgħaxija wieġeb għal dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament nhar it-Tnejn illi għadda, il-Prim Ministru Joseph Muscat reġa' sostna illi il-Gvern mhux biss se jżid l-istipendji is-sena d-dieħla iżda anke fis-snin ta' wara. L-istipendju ħanżiduh dis-sena, is-sena ta' wara, is-sena ta' wara, is-sena ta' wara, is-sena ta' wara. Jibqa' jiżdied l-istipendju. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll kif il-Gvern se jsaħħaħ il-qasam edukattiv u dan permezz ta' fondi allokati għal programmi ta' boros ta' studju fost skemi oħra. Nħabbar 800,000 euro oħra biex jidħlu għall-iskema tal-scholarships Masterit għal 100 student ieħor. Ħabbar ukoll illi il-Gvern se jkun qed jinvesti f'diversi skejjel. 900,000 euro għat-tieni fażi tas-Sixth Form Foundation, 550,000 euro għal faċilitajiet vokazzjonali u sportivi f'Tal-Ħandaq u fiż-Żokrija. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-garanzija għaż-żgħażagħ, garanzija li kienet wiegħda elettorali illi se titwettaq. Dwar il-qasam sportiv il-Gvern se jkun qed jagħtih priorità sabiex jiżviluppa l-kapaċitajiet individwali u titrawhem kultura sportiva minn età bikrija. Se tingħata wkoll priorità lit tisħiħ tad-dixxilpini sportivi inqas ipprattikati u jsaħħaħ l-isport tradizzjonali. Tħabbar ukoll kif se jsiru għadd ta' proġetti kapitali sportivi kif ukoll boros ta' studju.